Min l ufficio Nazzjonali tal-Istatistika, il-Kommissjoni Ewropeja u anke dokument ta' qabel il-Budget u rew kif muwix minnu li fl-ħar 4 snin nħol u 20.000 impjieg il-Prim Ministru għet ikompli repeti din iċ-ċifra bħala l-akbar suċċess tal-Gvern tiegħu. Waqt attività dwar ix-xogħol fuq il-fosos tal-Florjana, Lorenz Gonzi ripet l-figura ta' 20.000 impjieg ġdid għal aktar minn seba' darbiet. Lil-Lejber ngħidulhom, ekku ħloqna 20.000 posta Naf li ma toġobkomx di. <laughs> naf. L-istatistikaturi li l-qat f-pajjiz nazdi tal-ħames xur konsekuttivi, imma Lorenz Gonzi għajt li kieku maħaloq 20.000 impik ġrit, kieku għem 20.000 persona uħra t-reġistra. Waqt il-laqa ta' s-sibt filaxija Lorenz Gonzi għal ukoll l-rne xilu jneħil kjuwijiet minn pajjizna. Illum mandkom fejt għattaw is-sijat fil-kjuwijiet u jekk kontu t-morru is-sijat t-kjuwijaw departiment tal-gvern biex tħallas il-kera l-gvern, jo biex timla l-formula, jo biex tibat il-formula tal-ink. Context, jo biex tibgħat il-formula tal-VAT illum tista mill uffiċu tijak, il-computer u tin edab bil-computer sur-Partit Laburista. Sur Labour Party. Fil-waqt li l-Federazzjoni tal-Aqdit tan-Nisa tikkritika l-Gvern għax ħareġ kontra l-kwota biex aktar nisa jkunu maħtura fuq bordijiet pubbliċi, il-Prim Ministru qal f'dan il-qasam il-Gvern tiegħu għamel suċċess għaliex poġġa n-nisa f'karigi importanti. Lorenz Gonze qal li l-Gvern tiegħu qed jattakka xogħol prekarju u mingħajr ma għamel referenza l garanzija ta' xogħol li tal-ħaddiema tal-Ermalt qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008, esprima ruħu kuntent bl-iżviluppi li qed iseħħu fl-Ermalta. Intanz il-ġurnalist li meċa l-intervista tħalla jamel bis ħames mistoqsijiet f'sija u nofs, u bejn l-ewel u t-tini mistoqsija għaddit nofsija. Il-Prem-ministru tem l-intervista tijaw billi għall il-Partit Nazjonalista u għal-Partit li ġab bidla fil-Libja. Jekkini il libja mux il-Partit Nazjonalista fil-Gvern, ġab għal-bidla